Fil-Gżira ta' Tlitolijiet beda x-xogħol biex jiġi rrestawrat it-Torri ta' Xlendi. Dan il-proġett se jkun iffinanzjat bi 355,000 euro fondi Ewropej. It-Torri ta' Xlendi inbena fis-seklu 17, iżda ilu mitlu għal diversi snin. Għalhekk il-Gvern ħass il-ħtieġa li dan il-bini jiġi rrestawrat għall-istat oriġinali tiegħu. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri sostna kif ir-restawr ta' dan it-torri ikompli jżid mal-prodott turistiku f'Għawdex u dan mhux se jkun l-unika proġett ta' restawr iffinanzjat b'fondi Ewropej. Fondi Ewropej żgur li ser ikunu qegħdin fuq id-dimnet tal-aġenda tal-Ministeru għal-Għawdex anki issa bl-ikbar budget irnexxielu jġib il-Gvern propju għas-7 snin li ġejjin fejn qed jiġi assigurat li tal-inqas 10% minn dan il-budget jridu propju issarfu f'proġetti tangibbli ġewwa Gżira Ewċija. Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi enfasizza l-importanza li jiġu preservati binjiet storiċi biex uliedna jkunu jistgħu jgawdu dak li ħallewna mis-sirijietna. Proġett illi isaħħaħ attrazzjoni turistika li hawnhekk ġewwa Xlendi iżda fuq kollox illi jkompli isebbaħ u jagħti l-valur ta' dak il-wirt storiku illi ħallewna mis-sirijietna. Wara li jitlesta r-restawr fuq dan il-bini storiku se jkun hemm ċentru tal-interpretazzjoni li se joffri aktar informazzjoni fuq l-irwol militari li kien iservi it-torri. Dan mistenni jattira mal-10,000 viżitatur fis-sena.